Wara 3 ijiem fl-Isptar Mater Dei, Iċ-ċkejken Cristiano li l-ġimgħa nstab abbandunat imgeżwer fil-ħwejjeġ fuq l-adba ta' blokka ta' appartamenti f'Buġibba inħareġ mill-isptar biex issa, wara li l-ħadd ġiet identifikata it-tifel ta' twelid u ngħata fil-kustodja tas-sorijiet tal-Ursolini flimkien magħ li għandu sena li wkoll qed jinżamm fil-kresh mas-sorijiet. Eżamijiet mediċi li saru fuq Iċ-ċkejken sabu lil Cristiano fi stat ta' saħħa tajjeb u tpoġġa taħt ordni ta' ħarsien temporanju. L-omm ta' żewġ titfal li hija Maltija ta' 22 sena u toqgħod il-qawra qed tgħin fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija u t-tnejn wara nofsinhar tkellmet għall-ewwel darba mal-Maġistrat inkwirenti Joe Mifsud fl-Isptar Mater Dei. Aktar tard il-Maġistrat kellem ukoll 3 persuni oħra bilan li jiġu stabiliti l-fatti kollha b'rabta ma' dan il-każ sfortunat. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu ma' News li mhux esklus li l-omm tibqa' tingħata aċċess temporanju għaż-żewġ ulieda fl-aqwa interess tat-tfal. Sa dan it-tant il-Pulizija qalet fi stqarrija li l-qorti ordnat biex ma jsemmewx l-ismijiet tal-omm u tal-qraba tat-tarbija.